Il-white paper li tistabbilixxi proposti għal riforma fil-liġijiet li jirregolaw l-abbuż ta' droga għandha messaġġ ċar. Messaġġ li min huwa vittma u għandu problema ta' droga se jsib lid tal-għajnuna u anke lid tal-hbiberija. Għal dan l-avukat u speċjalista f'dan il-qasam ġew Mifsud. Il-fatt li din il-white paper qed tipproponi mekkaniżmu illi min jinqabad bid-droga l-ewwel darba irid il-każ tiegħu jinstema' fi żmien 3 xhur u jekk għandu bżonn l-għajnuna tingħatalu l-għajnuna dan huwa pass tajjeb ħafna. Pass importanti ħafna għaliex kif inilu mill-ġurnata din il-leġiżlazzjoni, persuna li tinqabad bid-droga tista' titressaq il-qorti sa 5 snin wara. Immaġina persuna titressaqlek fl-aħħar wara 5 snin, tkun għamlet programm ta' riabilitazzjoni jew inkella arranġat ħajjita għax tkun abbużat mid-droga darba għal gost mhux m'hemmx addiction, u mbagħad ikollok il-każ jinqata' wara. Ġifieri din hija miżura tajba ħafna. Hija white paper li serħet moħħ ħafna, inkluż ġew Mifsud. Dil-white paper serħet li moħħi għaliex matul il-ġimgħat li għaddew bdejt nisma' ħafna diskorsi u diskussjoni ġejjin minn kampi differenti u kien hemm nuqqas ta' definizzjoni ta' fejn irridu naslu fejn tidħol riforma dwar l-abbuż ta' droga. Intant Mifsud qal ukoll li din il-white paper indirizzat ukoll għatt anomaliji li kienu mqajma fl-aħħar snin.